Son that saved a wretch like me. I was lost, but now I'm found, was blind, but now I see. Mela, se naqraw mill-littra lir-Rumani, jekk Rumani kapitlu 6, u se nibda nqraw minn vers 15 sal-aħħar. Mela, Rumani 6 vers 15. Pawlu, l-argument tiegħu f'din l-ittra huwa li dawk li huma ġustifikati, dawk li Alla jiddikjarhom ġusti permezz tal-fidi tagħhom fi Kristu, u allura għandhom l-aħfar dnubiet, lil dawn l-istess nies Alla jqaddishom. Okay? Alla jaħdem bl-ispirtu tiegħu fil-qlub tagħhom, fil-ħajja kollha tagħhom biex isiru l-sira tiegħu, kif infatti aċċennajna il-ġimgħa l-oħra. Wallu fejn hemm għaddejja jieħa naqra tieħdu x'għalikom il-sira, għax il-kelma doulos hija l-sir, okay? Jew skjaf. Aħna bdew naqraw minn vers 15. X'inhu mela? Nidimbu għax m'għadniex taħt il-liġi imma taħt il-grazzja? Alla ħares. Ma tafux intom li lil min tagħtu ruhkom bħala il-sira biex tobduh, issiru il-sira ta' dak li tobdu, sewwa ta' dnub għal-mewt u sewwa tal-ubbidjenza għal-ħaq jew għal-ġustizzja għall-għajxien tajjeb. Iżda niżuħaj Alla għax kontu l-sira ta' dnub, imma minn qalbkom obdejtu dik l-għamla ta' talim li għalija intom kontu motijin. Aħna ikkommettejna ruħna ġifieri għal talim speċifiku imħaddan fl-iskrittura mqazza illi dan il-kors jieħu kif nafu sewwa ħajtna kollha. We are committed ġifieri issa, mhux se jġib dinna qed jgħid l-Apostol Pawlu. Billi ħlistu mid-dnub sirtu l-sira tal-ħaq, sirna il-sira lan wieħed tagħna huwa li ngħixu sewwa għal Alla. Nitkellem ta' bniedem minħabba il-dufija ta' ġisimkom, għax bħalma tajtu l-membri ta' ġisimkom biex ikunu l-sira tal-faħx u tal-ħażen għal-ħażen, hekk issa għatu l-membri ta' ġisimkom biex ikunu l-sira tal-ħaq għal-qdusija tagħkom. Għax meta kontu l-sira ta' dnub, kontu ħelsin mill-ħaq, konna ħelsin, ma konniex nafu ġifieri għajxien sewwa. Xi frott kellkom f'dak iż-żmien mill-ħwejjeġ li minnhom issa tisħtu. Għax it-tmiem ta' dak il-ħwejjeġ hija l-mewt. Iżda issa billi intom meħlusin mid-dnub u sirtu l-sira tal-Alla, għandkom il-frott tagħkom għal qdusija u bħala tmiem il-ħajja ta' dejjem. Għax ħlas id-dnub u l-mewt iżda l-għotja tal-Alla hija l-ħajja ta' dejjem f'Ġesu Kristu Sidna. Amen. Ma riflettejt fuq dak li għadna l-ġimgħa l-oħra, l-idea li l-Kristjan huwa l-sir ta' Kristu, aktar konvinċejt ruħi kemm għandna nkomplu niżviluppaw dawn il-ħsibijiet bejnietna għaliex naħseb jiena huma fundamentali, huma affarijiet ċentrali għal fidi tagħna. Fl-aħħar mill-aħħar aħna ninarfu minn aħna u x'aħna b'obbedjenza li aħna nirrendu, obbedjenza ferriħa li aħna nagħtu lil sidna li xtrana u għamilna lil sira tiegħu. U allura huwa tajjeb li aħna bil-maqtra nitkellmu kif inhi. Mhux ħanqod nieħabu wara subajja, jien minix għaddej għalkemm il-Bibja tuża kliem li huwa eħfef, li huwa żjed ċivili, però d-deskrizzjoni maġġura li l-Bibja tiddeskrivina huwa sempliċement il-sira. U Ġesu qal bħal dak li l-sira li meta tkun għamiltu d-dmir tagħkom kollu, għajdu aħna l-sira indeni. Għamilna biss dak illi suppost kellna nagħmlu. Ġifieri navvanzaw kemm navvanzaw u aħna ubbidjenti kemm aħna ubbidjenti, xorta waħda m'għandniex biex niftaħru.
Illa fl-aħħar mill-aħħar qegħdin nagħmlu biss id-dover sempliċi tagħna. Dik hija l-istampa illi tpoġġi qudiemna l-Iskrittura. U l-ġimgħa l-oħra tajtkom xi 5 karatteristiċi tal-ilsir, kif jien naraf l-ilsir fid-dinja Griega Rumana meta inkiteb it-Testament ġdid, meta l-Apostoli kienu ħajjin u kien jaraw bajnihom l-ilsira mexxin fit-toroq. Tajjeb, kif kont tafu l-ilsir? U nasib li l-unika waħda, l-unika karatteristika li żgur teħel ma' moħħna hija l-ilsir m'għandux libertà personali imma jagħmel dejjem u biss ir-rieda ta' siddu. Mela f'sentenza iqsar l-ilsir jobdi. L-ilsir jobdi. U dik hija nasib il-punch il-għala l-awturi tat-Testament ġdid jużaw din il-ġbija radikali tal-ilsir appuntu biex iġeluna naħsbu illi jien min nixtieq innifsi Kristu xtrani għalih innifsu jien appartini għalih u allura jiena imissni nobdi lilu. Issa ħanamlu ċara. Il-bnedmin kollha għandhom jobdu lil Alla. Il-bnedmin kollha f'kull żmien kullum kien. Tajjeb? Jafux bil-Bibja jew ma jafux. Għandhom li ma' ammont ta' dawl għandhom kull bniedem huwa obbligat illi jobdi lil ħalliq tiegħu. Kif jistgħu mill-kuxjenza tiegħu. Alla ta' lil kull bniedem għax hu bniedem maħluq fuq ġbija Alla, taħ illi fih innifsu jaf x'inhu tajjeb u jaf x'inhu ħażin. Aktar minn hekk jaf illi suppost għandu jagħmel it-tajjeb għax infatti meta jagħmel it-tajjeb isib li huwa ferħan, isib li huwa sodisfatt, isib li hemm ċerta sliem qed jagħmel il-ġid. Mentri meta jagħmel id-deni l-istess kuxjenza tiegħu tikkundannah. Iħossu imnikked, iħossu imdejjaq. Jekk ikun hemm xi delitt gravi ma jkunx jista' jorqod bil-lejl. U allura l-bniedem jaf, m'għandux għalfejn l-Iskrittura, m'għandux għalfejn jgħalmu. Titwieled tarbija, dik it-tarbija alla tiġi konxja tagħha nfisha u tibda taraf id-differenza bejn lit il-lemenija u lit ix-xellugija. Tibda taraf ukoll illi huwa aħjar li tagħti karità milli tisraq. Huwa aħjar illi tajt il-verità milli tikdeb. Il-bniedem għax hu bniedem għax ħareġ minn Alla jafhom dal-affarijiet. U l-Bibja tinsisti illi kull bniedem jista' jkun qiegħed jgħix fil-ġungla, jista' jkun qiegħed jgħix f'xi soċjetà primittiva għall-aħħar, kull bniedem il-Bibja tajt illi għandu jobdi lil Alla. U din hija importanti għaliex Alla għad jiġġudika lil bniedem u skont id-dawl, skont il-tarif li taħ, skont l-intelligenza li taħ, skont l-użu tar-raġuni li taħ. Alla se jiddomanda daqshekk ieħor minnu. Mela, il-bniedem obbligat jobdi lil Alla għaliex Alla huwa l-ħalliq tagħna. Aħna neżistu għax Alla ġabna fl-eżistenza tagħna. U mhux biss huwa l-ħalliq imma huwa wkoll il-benefattur. Alla huwa twajjeb għall-ħolqien tiegħu. Jagħti lill-bnedmin staġuni ta' frott, tella x-xemx, jibgħat ix-xita, Alla huwa manifestament twajjeb u ħanin mal-ħolqien kollu tiegħu. U allura huwa l-ħalliq u l-benefattur huwa wkoll is-sultan sovran. Huwa s-sultan sovran u sultan sovran, sultan unikament l-uniku wieħed. Tajb, allura aktar u aktar il-bniedem għandu jobdih. Ġeremija pereżempju f'kapitlu 10 jirraġuna hekk, min ma jibżax minnek o sultan tal-ġnus. Niftakru dan huwa profeta illi ippriedka u għallem lil-Iżrael biss. Qatt ma ħareġ barra minn pajjiżu li fix-xuħitu meta ħaduh l-Eġittu. U hawnhekk il-Alla tisaħlu min ma jibżax minnek o sultan tal-ġnus.
sultan tal-popli. Għax dan lilek jistħoqlok. L-bnedmin kollhom il-biża' tal-Alla li jgħixu u jieħdu kull deċiżjoni tagħhom fid-dawl ta' Alla x'iridni nagħmel. Dan lilek jistħoqlok. Għax fost l-orrif kollha tal-ġnus u fis-saltniet kollha tagħhom m'hemm ħadd bħalek. Sa maħniex ngħidu li attwalment hekk qed jiġri. Ħafna nies jagħmlu l-fetlilhom, jagħmlu skont it-trobbija tagħhom jekk insertaw twildu f'pajjiż Musulman u allura mhumiex se jibżaw minn Alla li huwa l-ħalliq tas-samurat. Jekk twildu Hindu, jekk twildu għaliex il-bniedem għandu ħabta illi spiritualment huwa għażien u ma jridx ikun jaf b'Alla vera. Għawek qed jgħid illi attwalment il-bniedem iva huma boloħ u bla moħħ, it-talim tal-idolu mhuwiex ħlief għoda. Il-bniedem attwalment jispiċċa biex għandu drive fih innifsu biex iqim, però jispiċċa biex iqim lil xi ħaġa li mhuwiex Alla vera. Però xorta waħda l-Bibbja qiegħda tagħmel dan il-punt illi l-bnedmin kollha imisshom jew huma obbligati illi jobdu lill-Alla, illi jagħtuh il-krettu għabba l-fatt li huwa l-ħalliq, il-benefattur u s-sultan tagħhom. Salm 148 pereżempju l-awtur hawnhekk qiegħed isejjaħ il-ħolqien kollu u jibda bix-xemx u bil-qamar u bil-kwiekeb u jgħidulhom faħru lill-Mulej. U infatti il-ħolqien inanimat, il-ħolqien li m'għandux moħħ ġifieri, bħal-qamar u x-xemx u l-widien u l-baħar u l-borra u s-silġ u x-xita, dawn kollha jigglorifikaw il-Alla. Għax qegħdin jobduh, jekk anke ħuta li ma tafx bejsaw Alla jordnala biex tibla l-ġona li kien qiegħed fl-ilma, il-ħuta bdietu. U meta Alla biex tobsqu lura fuq l-art, hekk għamlet. Il-ħolqien kollu jobdih l-Alla. L-anġli tiegħu jobduh. Ix-xemx u l-qamar l-ilmijiet ħajfaħru dawn li sem tal-Mulej għax u ikkmanda u ma nħolqu. Dik hija raġuni. Il-għala l-ħolqien u aħna parti mill-ħolqien għandna nobduh l-Alla. Għax u ikkmanda u ma nħolqu, waqqafhom ukoll għal dejjem ta' dejjem, tom ordni ma tinkisar qatt, faħru l-Mulej minn fuq l-art, monstri tal-baħar u intom abbissi kollha silġ, borra, ċpar, irwiefen li tisimgħu kelmtu. Kemm jaqawija din illi dawn l-elementi tan-natura kif insejħulhom aħna jisimgħu kelmtu, jobduh l-Alla. Jobduh. U għalhekk aħna u forsi di daċen diffiċ biex naċċettawa, terremoti, vulkani, dawn kollha jiġu skont il-kman talla. Skont il-kman talla, forsi daċen diffiċli biex nifhmuha din ma iva. Imma aktar minn hekk, fl-istess salm ikompli jgħid il-muntanji, l-oljiet, is-siġra tal-frott, iċ-ċed, id-bejjeb u l-bejjem kollha tal-art, l-għasaf li jtiru, isimaw issa, is-sladen tal-art u l-popli kollha l-gbarat u l-mħalfin kollha tal-art. Iż-żgħażagħ, ix-bejbiet ukoll, ix-xjuħ u tfal ħajfaħru dawn l-isem tal-Mulej. U kif infaħru l-Alla? Billi nobduh. Billi nirrikonoxxu s-sovranità tiegħu fuqna. Aħna tiegħu. Aħna tiegħu. U allura dina nispera li għamilni ċara illi ħanidu hekk fuq il-livell aktar baxx, xorta waħda li ngħidu, illi bnedmin kollha huma minn huma, suwed, bojot, tal-antik, tal-futur, is-sitwazzjoni mhix tinbidel. La darba il-ħolqien huwa l-ħolqien tal-Alla, il-ħolqien għandu jobdih l-Alla. Imma ħantikom issa raġuni oħra għalina li aħna llum il-ġurnat nissejħu Kristjani. Nissejħu ta' Kristu. Li għandna l-unzjoni tiegħu fuqna. Alla daħal f'patt magħna. Daħal f'relazzjoni speċjali ħajdula hekk. Daħal frabta illi ma daħalx mal-bqija tan-nies tad-dinja, Alla qed jarafna bħala reċipjenti tal-ħnina tiegħu.
U ma nattratta fuq livell wis ola minn mal-bqija tad-dinja. Wallu dinja raġuni issa għalina li tolqotna aktar mill-qrib. Il għaliex hawnhekk qegħdin ngħidu illi Alla li daħal f'patt magħna ħansejħulu l-patt il-ġdid. Il-patt illi Ġesu irratifika, li Ġesu bdieħ meta xerred demmu fuq is-salib. Meta għamel il-komunjoni mal-disċipli tiegħu fil-kamra ta' fuq lejlit, għallhom dan huwa il-kalċi tal-patt il-ġdid imxerra talikom għal maħfra tad-dnubiet. U allura Ġesu qiegħed jindikalna hemmhekk li r-rabta r-relazzjoni tagħna mal-Alla hija fuq livell ogħla mill-bqija tan-nies. Alla ntrabat patt magħna f'Salm 147 pereżempju jgħid semma kelmtu jdewwibhom ixandar kelmtu lil Ġakob l-istatuti u d-digriti tiegħu l-Iżrael ma mexiex hekk ma ebda ġens ieħor. Alla kellimna b'mod dirett b'ibnu Ġesu Kristu. U qed jgħidilna hekk ma mexiex hekk ma ebda ġens ieħor. Id-digriti tiegħu ma jafuhomx Alla qed jismana bħala ħbieb. Ġesu meta qal ma nsejħilkomx aktar il-sira, imma sejħtilkom ħbieb. Għax kull ma smajt ma missier jiena għarraftulkom. Daqshekk mhux qed jgħid li din l-idea li aħna l-sira m'għadix tot. Qed jgħidilna li iva intom il-sira imma aktar minn hekk intom ħbieb. Għax Alla għarrafna ir-rieda tiegħu, il-misteru tar-rieda tiegħu fi Kristu Ġesu. U allura b'dan il-patt li Alla matul iż-żminijiet daħal f'diversi pattijiet man-nies tiegħu. Fi żmien Mosè pereżempju, preċiżament qabel ma tom l-10 mandamenti li l-Bibja sejħlu il-patt ta' Alla mal-Iżraeliti. Dak il-patt li jibda jienu l-molela tagħkom li ħriġtkom mill-art tal-Ġittu ma jkollkomx Alla oħra qudiemi u 9 mandamenti oħra. Għaliex għandhom jibduhom dak? Għaliex jien il-mulej Alla tagħkom. Intom tafuni, jien nafkom bimħabba eterna, fdejtkom mill-jasar tal-Eġittu, fdejtkom biex kunu tiegħi. U allura Mosè hawnhekk jgħidilhom, ifakkarhom, intom, Alla qed jitkellem jgħidilhom, intom rajtu x'għamilt l-Eġizzjani. Wara li dak l-10 kastigi li l-Eġittu spiċċa ħerba waħda. Vera? Intom rajtu x'għamilt l-Eġizzjani kif irfajtkom fuq ġwinħejn ajkla u ġbitkom lejja. L-imħabba speċjali tal-Alla kan sejħula. Ma dan il-poplu ċkejken. Paragunat mal-popli l-oħra dak iż-żmien ma kienu xejn irid. U għal qed jgħidilna ġbitkom lejja għalhekk issa jekk tassew tisimgħu kliemi u tħarsu l-patt tiegħi, intom tkunu t-teżor partikolari tiegħi fost il-popli kollha għax l-art kollha hija tiegħi u tkunu għalija salta ta' qassisin u ġens qaddis. Alla qed jagħmel distinzjoni qed jgħidilhom intom speċjali għalija. Jiena dħalt f'patt magħkom illi ma dħalx mal-bqija tan-nies tad-dinja. Din hija raġuni oħra li aħna maħluqin minn Alla għandna nobduh l-Alla. U għandna nieħdu fuq nfusna dan il-badge ta' unur li nissejħu lil-sira tal-Alla. Il-għaliex Alla daħħalna f'patt miegħu. Iżajja 43 vers 1 jgħidilna u issa hekk jgħid il-mulej dak li ħalqek u Ġakob u dak li sawrek u Iżrael la tibżax. Għax jien fdejtek sejjaħtlek bismek int tiegħi. L-Assirjani kienu tiegħu, il-Babilonjani kienu tiegħu u nqeda bihom skont lan profond tiegħu. Iva da kollu nafuh. Il-ġnus kollha tal-Ruma tiegħu. Imma qed jgħid la tibżax għax jien fdejtek sejjaħtlek bismek int tiegħi b'mod pekuljari. B'mod pekuljari li Alla tkellem magħhom, Alla qorob lejhom, Alla għammar fosthom fit-tabernaklu, fit-deżert, aktar tard fit-tempju. Il-poplu ludi kien tabilħa il-poplu speċjali tal-Alla illi Alla ntrabat miegħu patt. Ikompli jgħid vers 21 dal-poplu jien sawwart għalija u ixandar it-tifħir tiegħi. Għal darba ħansaqsi kif nistgħu nixandru t-tifħir ta' Alla? Kif nistgħu inxandru li hu tabilħa is-sulta mhux billi nobdieħ.
raġuni oħra. Għala għandi nobdiħ l-Alla, il-għaliex Alla fdina bil-qawwa u l-ħniena tiegħu. Alla fdina, mhux biss daħal f'reazzjoni magħna, imma ma ħalliniex taħt il-passjonijiet ħżina tagħna, ma ħalliniex taħt it-tirranija tax-xitan, ma ħalliniex nkunu kaxkrin mal-ħammiela tad-dinja ħażina tal-lum, imma fdina skont il-ħniena tiegħu. Zakkarija fem tajjeb l-istorja tas-salvazzjoni. Meta ikkonsidra u ħares lura x'qalu l-profeti biex issa wasal u infatti f'dak iż-żmien speċjali meta Ġesu li bent Alla kellu jitwieled. U Zakkarija faħħar l-Alla u qallu imbierek il-mole Alla ta' Iżrael għax żar u feda l-poplu tiegħu. Zakkarija kien jaf li issa wasal iż-żmien. Il-milja ta' żmien waslet. Alla indaħal issa direttament għajjem għalina arm ta' salvazzjoni fid-dar tal-qaddej tiegħu David. Palma tkellem b'fom il-profeti mazza tiegħu li ilhom minn mindum bdiet id-dinja il-profeti qabel l-ewwel wieħed. Henok, Abram, dawn il-profeti kollha li tkellmu antiċipaw dawn il-jiem sbieħ, il-jiem uniċi. Meta Alla għajjem dan il-arm ta' salvazzjoni, ħorn, arm huwa simbolu tal-qawwa, simbolu tas-seta divina. Li nkunu salvati mill-dewwa tagħna minn daw kollha li oboduna biex jagħmel il-ħniena imweda lil missirijietna. Alla wiegħed il-ħniena tiegħu l-Abram, Iżak, Ġakob u l-bqija. Issa l-misti għannew din il-ħniena tiegħu. David jgħid jiena naf li se nibqa' nammar fid-dar ta' jiem kollha. Il-mulew ar-raj tiegħi. Kollha kemm huma bleħen wieħed għalenija u Zakkarija dak li qed jagħmel. Qed jirrikonoxxi illi Alla dak li wieħed issa qiegħed iwettqu biex jagħmel ħniena mweda fil-patt qaddis tiegħu. Il-ħalfa li ħallef l-Abram missierna li jagħtina li meħlusin minn idejn li dewwa kollha tagħna naqduh bla biża il-jiem kollha ta' ħajjitna. Naqduh x'taħsbu li illi naġixxu bħala l-sira. L-istess kelma duljuo, dulos, il-si duljuo nejxu bħala l-sira qudiemu. Dan huwa lan kollu għala Alla tkellem mill-antik u għala nkitbet l-iskrittura t-Testament il-qadim u għala dik l-antiċipazzjoni kollha biex appuntu naslu f'dan l-istadju illi issa Alla għandu nies illi liberament, konxjament, bil-ferħa, bil-gratitudni nistaw nejxu qudiemu bħala l-sira. Biex bħalma qal iċkejken Samuel meta Alla sejjaħlu. Eli għallu jekk terġa' tisma' dak il-leħen għajlu hawn jien mulej. Tkellem għax il-għaddej tiegħek qiegħed jisma'. U dik hija l-atteġġament tajjeb li aħna għandu jkun. Għaliex maħabba mela. Alla huwa l-ħalliq tagħna, Alla daħal patt magħna, Alla wera l-ħinna tiegħu magħna u allura aktar u aktar aħna marbutin jew obbligati illi nobduh. Fix-xuħitu Mosè għamel 3 diskorsi twal lil poplu Iżraelita għalkemm kellu 21 sena, 120 sena. 120 sena, xorta waħda kien għadu moħħwem, għajnek kienu għadhom tajbin, jgħidlek, b'saħħtu. U mieta xalla għallu daqshekk, saħiex biżżejjed. 120 immaġinaw. U ħajeġa ifakkar lil poplu Iżraelita illi 40 sena qabel ħarriġhom mill-Eġittu Alla. Mexxihom fid-deżert, ħaħsibhom. Tom il-manna, ħarishom mill-dewwa kollha tagħhom. U Mosè qed jerġa' jirrepeti dak li ma suppost jafu. Jirrepeti. Deuteronomju 24 vers 17 jgħidilna int m'għandikx tħassar dak li ħaqqu l-għarib u l-tim u lanqas tieħu bħala ran il-libsa ta' marqa rmla. Qed jgħid mela ħatimxi bil-ġustizzja. Dak li huwa fair għal kulħadd. Mingħajr preġudizzji, mingħajr tixħim, mingħajr inġustizzja. Għaliex? Għax inti għandek tiftakar illi kont il-sir fl-Eġittu u l-mulej fdiek minn hemm. Għalhekk qed nordna għalek biex tagħmel dil-ħaġa. Għaliex għandi nimxi skont il-kmandamenti tal-Alla?
għax jien il-mifdi tiegħu. Jien il-mifdi tiegħu. L-istess ħaġa, l-istess raġunament jgħid Pietru l-Apostlu fl-ewwel ittra tiegħu kapitlu 1 vers 15. Jgħidlek il-bħalma u qaddis dak li sejħilkom hekk kunu intom ukoll qaddisin fl-imġiba kollha tagħkom għax hemm miktub kunu qaddisin għax qaddis jien. Jekk intom issejħu l-missier li bla ma juri parzjalità, bla favoritiżmu, għad jagħmel ġudizzju minn kulħadd skont emilu, għaddu żmien tal-qagħda qasira tagħkom fuq l-art fil-biża' billi tafu li intom kontu mifdin mhux beħwex li jitħassru bħalma fid-dawdeb. Il-fidwa tagħna mhix irħisa. Ma mfdejna bid-dem prezzjuż ta' ibnu. U allura qed jgħidilna aktar u aktar għandna indaħluha f'qalbna biex il-Alla nobduh. Alla huwa missierna, Pietru hekk jindirizzaħ. Intom issejħu lill-Alla bħala missierkom. Hekk kallimna Ġesu, Abba missier. Hemm xi relazzjoni aktar għażiża minn din li hemm tifel ċkejken li jaf lil din persuna bħal missieru. Li jipprovdilu, li jħarsu, li jipproteġih, li jgħalmu dal-affarijiet kollha. Il-Alla nsejħulu missierna. Hekk ukoll kienu jagħmlu il-lut fl-antik. Però Malakija ċanfarhom. Malakija f'kapitlu 1 vers 6 jgħid Liben iweġġaħ il-missieru. Okay, normalment ekku. Liben jirrispetta lill-missieru u il-qaddej lil-sidu. Jekk mela jimmissier fejn huwa l-ġieħ li qed tatuni? Għala qed iċanfar, intom issejħu li missier. U fejn hu r-rispett li qed turuni? U jekk jiena sit, fejn huwa r-rispett lejja jgħid il-Mulej tal-Eżerċit li lilkom qassisin li żebilħu ismi. U intom tgħidu kif żeblaħna lill-ismek? Ma ċċattawx din iċ-ċanfira. Kif żeblaħna lill-ismek? Il-Mulej jgħidilhom intom toffru fuq l-artal tiegħi ħobs imniġġes u tgħidu kif niġġisnieh billi tgħidu l-mejda tal-Mulejja mżebilħa. Meta toffru bima għamja, mhux xejn ħażin. Meta toffru bima zoppa jew marida, mhux xejn ħażina offru għall-gvernatur tagħkom u wara jaċċettarix minn idejkom. Il-kwalità tal-qima u l-livell tal-obbedjenza tagħna jikxifna minn aħna u jikxifna x'aħna. Jekk Alla huwa missierna, Alla jippretendi minna u bir-raġun jippretendi minna obbedjenza stretta. Mhux obbedjenza rħisa, mhux obbedjenza fejn jaqbilli, mhux obbedjenza skont l-aptit. Hekk jew hekk. Ejjew nifhmu fl-aħħar mill-aħħar illi l-obbedjenza tagħna għandha l-premju tagħha. Hija għalina nfusna hija ta' benefiċċju li aħna nobduh il-Alla. Ħanibdew mhux bina nfusna. L-iskop ewlieni tal-obbedjenza tagħna, tal-obbedjenza evanġelika tagħna ħasejħilha. Importanti. Obbedjenza evanġelika, obbedjenza li tinixxi li tirriżulta mill-fatt li jiena nemmen il-Vanġelu u naf li għandi l-maħfra u naf li għam il-uħ u naf li jiena ċittadin ta' Smawiet u membru fis-salta tal-Alla. Dik hija tip ta' obbedjenza li Alla jridna nirrendu lilu. Din l-obbedjenza evanġelika ħatkun ta' glorja lill-Alla. U jekk aħna ta' bilħaq rridu, jekk ta' bilħaq inħobbu lill-Alla, rridu aktar minn kull ħaġa oħra. Ħaninsa l-benefiċċji personali tiegħi, imma aktar minn kull ħaġa oħra rrid li Alla jkun magnifikat quddiem in-nies. Magnifikat quddiem il-ħolqien tiegħu. U jiena msejjaħ biex iva nagħti is-sem tiegħi nipparteċipa f'dan din is-sinfonija ta' tifħir lill-Alla bl-obbedjenza tiegħi. Salm 115 vers 1. Mhux lilna mulej, mhux lilna, iżda lill-ismek għati glorja għat-tjieba tiegħek u għall-fedeltà tiegħek. Alla għat-twajjeb ma' Alla isom il-pat ma jiksrux il-pat Alla. Ma jwarrabniex, ma jkiċċinix. Dizappuntat bina iva ħafna drabi. Imma jżomna għax dik hija l-ħalfa tiegħu. Dik hija l-ħalfa tiegħu. U allura hawnhekk is-salmista qed jgħid mhux tagħtix glorja lilna, għandna m'aħna xejn. Il-glorja lilek innifsek omolej. Din l-ewwel raġuni. Għal għandi nobdih il-Alla. X'benefiċċju hemm? Il-benefiċċju għal Alla nnifsu. Il-glorja dikjarattiva tiegħu ħansejħula.
Allu glorjus fih nifsu. Aħna nistgħu nżidulu u qas naqsulu xejn. Allu għambira fih nifsu literalment ma jonqsu xejn, huwa infinit f'kull ħaġa, imma li huwa mħabba tagħna dal-privileġġ li aħna nistgħu niddikjaraw il-glorja tiegħu. Bħal meta Ġesu qal ħallu il-dawl tagħkom jiddi qudiem l-bnedmin biex huma jaraw l-opri tajba tagħkom u jigglorifikaw il-Alla li hu fis-smawiet. Dik hija sejħa għalija, hija sejħa tant magnifiċenti, tant kbira, meta jiena nżomm f'moħħi illi l-imġiba tiegħi tirrifletti fuq missieri li hu fis-smawiet. Imma hemm ukoll benefiċċji personali. Meta il-mulej nifsu jarrafna li aħna għandna nobduh, tafx qed jgħidilna bażikament, inkunu qegħdin nilħqu l-iskop tal-esistenza tagħna. Din hija il-mistoqsija filosofika numru 1. Okay? Qegħdinaw. Għalfejn qegħdinaw? Li tieqaf u taħseb ftit. Għalfejn tista' tagħti 1000 raġuni u jkunu tajbin. Imma ir-raġuni illi hija ħajdu hekk l-umbrella fuq il-raġunijiet l-oħra kollha. U r-raġunijiet l-oħra kollha jiġu taħt din ir-raġuni. Ir-raġuni ewlenija, raġuni bażika hija illi meta nobdih il-Alla jien qiegħed propjament sibt talt fil-linja il-Alla ħalani. Għalfejn neżisti biex nobdilla biex nirrikonoxxih l-Alla. Biex nirrikonoxxih. Ma m'għandniex risposti għal kull mistoqsija. Hemm ħafna enimmi, hemm ħafna problemi fil-ħal għal min jħobb jaħseb. Però bażikament Salamu ma ħasebx u ma ħallinix l-erf tiegħu bil-miktub. Tibda l-Proverbji, l-Ekklesjasti. L-Ekklesjasti pereżempju jagħtina trattat. Jagħtina studju tar-riċerka kollha tiegħu li jagħmel biex jipprova jsib il-kuntentizza, jipprova jsib il-lan ta' ħajtu. Għaliex qiegħed fid-dinja. U jispiċċa biex jgħid fil-konklużjoni tal-tib tiegħu wara li wiżen il-pros and cons ngħidulu. Xem fiex aħna involuti. Il-konklużjoni wara nistema' kollox hija din. Ibża minn Alla. Il-biża tal-Alla ġifier illi inti konxjament qed timxi kuljum u taf li inti kontabli lejh. U ma tix toffendi għax tħobbu lill-Alla. Ibża minn Alla. U ħares il-kmandamenti tiegħu għax dan huwa d-dmir ta' kull bniedem. L-idea li bdejna bija. Kull bniedem għandu d-dmir li jobbih l-Alla, imma aktar u aktar jien li jinsalvat minnu. Għax Alla tjagħmel ħaq minn kull ma isir, minn kull ħaġa muħbija sew tajjeb u sew jekk ħażina. Il-benefiċċju huwa dan, meta jien nobdih l-Alla, inkun qiegħed miexi propjament u eżattament fit-triq li Alla fassal għalija. U marrid ebda triq oħra tista' tidher ristretta Ġesu infatt għalija triq ristretta mhijiex faċli, però hija triq li twassal għall-ħajja. Hija triq li twassal għal dik il-ħajja Ġesu jsejħilha il-ħajja eterna. Il-ħajja ta' xirka perfetta ma' Alla il-ħalliq tiegħi. Raġuni oħra, x'benefiċċju nikseb meta nobdih l-Alla? L-ubbidjenza tiegħi hija għal ġid tiegħi stess. Għal ġid tiegħi stess. Forsi tibda mill-esperjenza tiegħi meta għadt il-verità lajta fuq rasi. Vera? Jew meta għamilt provajt nagħmlu l-ġid dak li jkunu ngħinu flok ma ringrazzjani ġie offendini. Okay. L-evalwazzjoni tiegħek. Kif ħatamilha? Skont l-esperjenza tiegħek jew skont xtajt il-kelma tal-Alla? Hawnhekk ħafna minna jiżbaljaw. Alla qed isejħna biex nħobbu l-kulħadd imma inċedu. Naqgħu nixbgħu f'nofs triq. Alla qed jgħidilna illi meta il-kmandamenti tiegħu nobduhom u
din l-aktar important ħobb il-proxma tiegħek bħala kien nifsek, qegħdin nagħmlu hekk ġid tagħna nfusna. Ma xi ħanqogħdu nitlu ħafna psikoloġija hawnhekk, illi jekk ma taħfirx ħajjaqalu komplikazzjonijiet, ma jinteressawniex prattikament. Alla qed jordnal biex naħfer. Tajjeb, għax hu s-sultan tiegħi fl-aħħar mill-aħħar jien ukoll maħfur minnu, u allura huwa bon fatt, ħanamilha. U Alla qed jgħid, Alla qed jassigurali li dan ħajkun għal ġid tiegħi, għal ġid tiegħi. Ħanerġgħu lura fid-Deuteronomju. Meta Mosè qed ifakkar lil Lut u qed jgħidilhom kapitlu 10 vers 12. U issa Iżrael, x'irid il-mulejala tiegħek minnek? X'irid minnek? Għalfejn Alla qatt jibgħat il-Mosè fl-Eġittu, joħroġhom mill-jasar wara tant kastigi, u issa qegħdin fid-deżert waslu biex jitlu fl-Art Imwieda. Għalfejn da kollu, x'irid minnek il-mulej? Ħlief li tibżam il-mulej Alla tiegħek biex timxi fit-traqat kollha tiegħu u tħobbu u tgħaddi lill-mulej li huwa Alla tiegħek b'qalbek kollha u bruħek kollha u tħares il-kmandamenti tal-mulej u l-istatuti tiegħu li llum qiegħed nagħtik għal ġid tiegħek. Jispiċċa biex jgħidilhom għal ġid tiegħek. Nippreferi kieku jiena ngħid motiv jew benefiċċju aqwa li nara l-Alla tiegħi imsebbaħ, li narah magnifikat, li narah meqjum. Imma la qed jgħidlek ukoll għali għan-nifsi. Għan-nifsi. Huwa ta' ġid dan. Fl-aħħar kapitlu tal-istess ktieb. Anzi, kapitlu 30 vers 19. Jgħidilna inseħ is-sema u l-ard biex jiġdu kontra tagħkom li jiena, Mosè, jiena qed qudiemkom illum il-ħajja u l-mewt. Il-barka u s-saħta. Għalhekk għażel il-ħajja biex sewwi int u sew nislek tgħixu. Biex tħobb il-mulejala tiegħek, tisma' mill-leħnu u biex tingħaqad miegħu għax hu ħajtek. Għalfejn drob diħ l-Alla. U ħajti. Pawlu qalilhom lill-Atenjani, aħna fih ngħixu u nitħarku u għandna l-eżistenza kollha tagħna. Ma tistax taħrab minn Alla. Aktar faċli taħrab minnek innifsek billi tisker tagħmilx. Ma tkun qed taħrab minnek innifsek. Tabbaħna li tkun. Ma minn Alla ma tistax taħrab. Araw xi ġralu Ġona. Niżel ġoppa u talab bord il-bastiment biex jaħrab mill-preżenza tal-mulej. Possibbli raġunek da? Dik il-bluwa tagħna. Il-bluwa tagħna li naħsbu li nistgħu nagħmlu possibbli. Le, Mosè qed jgħidilhom għażel il-ħajja. ċoħ li tintrabat mal-għax u ħajtek u tul jemek biex tgħix fl-art li l-mulej ħalef il-missirietek u għafat maruf. Illi min jgħix betika tajba igawdi aktar fil-ħajja. Qed taqblu mija jew le? X'jaqbilek li tkun sakranat midaj u diħor ħirġ il-ħabs u dejjem fl-inkwiet mal-ġirien tiegħek? Le, nippreferi illi ngħix fil-preżenza tal-mulej u naqdi lilu bl-umiltà kollha. Illa Alla biss għandna nobdu. Iva, għax aħna tiegħu. Nobdu lil Alla għax is-sit tal-kuxjenza tagħna huwa dak li kellimna huwa dak li ġibidna lejh u għamilna tiegħu. Ovvjament nafu li qegħdin ngħixu f'dinja komplessa fejn għandna relazzjonijiet, għandna rabtiet ma' xulxin, familji, skejjel, l-istat, il-pajjiż ġifieri, pulizija, gvern. U Alla jgħidilna qobduhom il-dawn. Mela aħna nobdihom għax Alla qed jgħid nobdihom. Okay? U l-ubbidjenza li jiena nirrendi lejn il-gvern nobdih il-għalix Alla għalli biex nobdih. Li kif Alla ma biex ma nobdihx. Imma Alla għalli li l-gvern nobdih għalix kull seta ċivili hija mwaqfa minn Alla, il-ġenituri tiegħi nobdihom, huma fl-aħħar mill-aħħar bnedmin bħali, li żvarjaw bħali, ma Alla għalli obdihom.
lill-superjuri tiegħi fl-iskola, lill-kap tal-iskola nobdih. Għala, għax għalli nobdihom, is-superjuri għandna nobduhom. Da konna nissottomettu ruħna għalihom għax Alla hekk jirrakjiedi. U nobduhom sakemm huma jordnawna nagħmlu dak li jordna Alla biex nagħmlu. Importanti din. Hawnhekk ħadidħol l-lubija tagħna, il-kuraġġ tagħna. Illi meta l-istat jekk jagħmel liġi li tmur kontra l-iskrittura direttament, ma tistgħux tiltaqgħu flimkien għal qima tal-Alla. Nobduh? No. Ħajkollok tħallas, ħajkollok bati, għax tinqabad ħad tispiċċa l-ħabs. Imma lill-Alla rrid nobdijin l-ewwel. Meta l-apostoli kienu arrestati u għallu semmu tippritkawx iżjed l-isem ta' Ġesu Kristu għax ħawattu kulħadd. U meta mbagħad ġabu qoddiema, Pietru għalulu ma mordnajn lilkomx biex ma titkellmux iżjed dal-isem. U Pietru qallu aħna jeħtieġ li nobdu lill-Alla aktar mill-bnedmin. Dejjem l-istess prinċipju. Nebukadnezzar jagħmel din l-istatwa għolja immens tad-deb jordna l-kulħadd biex jibdew il-ċirrimelli u l-istrumenti tal-mużika, kulħadd jinxteħed qudiema jadura. Xadrak, Mexek u Abednego baqgħu bil-wieqfa. Ġew arrestati, s-sultan qalilhom intom imġienen ħan nixfitkom fil-forn tan-nar. Għax jiena nippretendi li l-kmanti għandu jiġi obdut. U da għalulu Alla kapaċi jeħlisna minn taħt idejk, o sultan. Imma anke jekk ma ħlisniex. Kun naf. Illi l-istatwa tad-deb tiegħek ma nix ordnawa. Ma nix ħanqimuha il għaliex il-qima tagħhom kienu jagħtuha lill-Alla waħdu. Nies qalbina, nies li ta' prinċipju. Nies li jafu sa fejn għandhom jaslu. Imma sakemm kollox huwa normali, il-ġenituri, is-superjuri tagħna fuq il-post tax-xogħol, l-istat, dawn għandu nobduhom għax Alla jordnalna biex nobduhom. Meta qegħdin nobdu lilhom, qegħdin nobdu lill-Alla. Okay? Mela, l-ubbidjenza kif tafu intom mhix faċli. Xin tiġi għan nitty-gritty, xin tiġi biex attualment tobdi, xin tajt mela jiena għandi din il-riżoluzzjoni qawwija fi għan-nifsi. Nixtieq qed nara l-importanza tremenda illi ħajti nfassala dwar l-ubbidjenza tiegħi lill-Alla. U allura se nibda nitgħallem l-iskrittura bis-serjetà biex inkun naf Alla xi rid minni ħalli nobdih. Xin tiġi għassiw inno. Tara li mhijiex daqshekk faċli għax hemm ħafna oppożizzjoni. Però il-ħaġa l-aktar skabruża, il-ħaġa l-aktar diffiċli diġà hija megħluba. La darba Alla sejħilna s-saltna tiegħu, Alla għamlilna ċirkonċiżjoni fil-qalb. Eżekjeli sejħil Alla għalna il-qalb tal-ġebel minn ġofina u tagħna qalb tal-laħam. U jikkawża li aħna nimxu fl-istatutu l-ordinanzi tiegħu. Ġifieri il-problema maġġura, il-problema prinċipali hija diġà megħluba. Alla tagħna qalb ċirkonċiża. Lill-Lut Mosè qalilhom għamlu ċirkonċiżjoni f'qalbkom tkunux aktar raskom jibsa. Obduh il-Alla. X'għax impossibbli di però. Nistgħu nagħmlu ċirkonċiżjoni f'qalbna aħna. Għalhekk irid. Imma jaf li dik hija xi ħaġa possibbli għalina. U allura il-bxara tremenda hija li fl-aħħar tad-Deuteronomju mbagħad jgħidilhom Mosè. Jgħidilhom il-molela tiegħek jagħmillek iċ-ċirkonċiżjoni f'qalbek u f'qalb nislek biex tħobb lill-molela tiegħek b'qalbek kollha u b'ruħek kollha biex tgħix. Biex jiena ngħix quddiem Alla, hemm bżonn li Alla nnifsu jintervini f'qalbi, jagħmel iċ-ċirkonċiżjoni. ċo jifridni radikalment mill-ħażen u mill-inklinazzjoni tiegħi għall-ħażen u jagħtini bi-pjaċir issa. Bi-pjaċir, b'gost, bena, infitta xejn nobdih. Għandna dispożizzjoni ġdida minn Alla. Kull Kristjan għandu din il-dispożizzjoni, din l-attitudni ġdida. Ma jfissirx illi allura kollox se jiġi awtomatiku. Le. Imma l-problema maġġura hija megħluba. L-Apostolu Pawlu jgħid il-ludi vera mhuwiex dak li huwa ċirkonċiż esternament. Ma dak li għandu ċirkonċiżjoni fil-qalb.
fil-qalb. Dik hija ċirkonċiżjoni li għandna aħna. Alla għamlilna ċirkonċiżjoni fil-qalb u għalhekk aħna kapaċi, iva, kapaċi. Tajt provajt ma nexxilix. Fittax il-metodu tajjeb, ħu parir u kompli persevera minn maċċedi. Aħna kapaċi nagħmlu r-rieda tal-Alla. Pawlu fil-Filippin jgħid jiena kapaċi nagħmel kollox permezz ta' Kristu illi qawwini. Aħna kapaċi. Kien hemm dik l-inabilità, dik in-nuqqas ta' kapaċità Alla neħħielna. U allura kapaċi nofrulu ubbidjenza konsistenti, dedikazzjoni u konsagrazzjoni sħiħa lejh. Palma qrajna fil-pass tal-lum Rumani 6, vers 17. Jiena nizzuħajl Alla li intom kontu l-sira ta' dnub, għanna ta' kif titkellem fit-temp passat. Xi ħaġa tal-modi din, xi ħaġa li saddiet. Konna l-sira ta' dnub. Id-dnub kien jitħabina, id-dawarna fuq subaħ, jagħmel bina li jrid. Konna nobduh. Intom kontu li sira ta' dnub, imma minn qalbkom issa, araw l-attitudni ġdida, minn qalbkom. Mhux sfurzati, Alla ħadem fi qlubna biex minn rajna immorru għandu. Minn rajna nfittxuh. Minn qalbkom bdejtu dik l-għamla ta' talim li għalijentom kontu kommessi. Billi ħlistu mid-dnub sirtu l-sira ta' ġustizzja. U dik hija l-isbaħ nasib jiena. Jekk mhux l-isbaħ, l-aktar waħda komuni fit-tasmet ġdid kollu, x'int u min int? Int l-sir ta' ħajja ġusta. Għal glorja u l-fuħrija tal-Alla. Amen. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. Lost, but now I'm found. Was blind, but now I see.